Il-makabru, il-paranormali u l-maġija se jkunu t-tema prinċipali ta' Makabare, spettaklu li se jittella għal lejla waħda biss f'Strada Stretta. Dan bħala parti mill-programm Il-Kunċett ta' Strada Stretta u li jagħmel parti mill-programm kulturali tal-Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta 2019. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta fejn intqal kif waqt dan l-avveniment uniku li ser isir l-erba' l-udjenza tista' tistenna lejl mimli illużjonijiet biex wabel, maġija, esperimenti psikiċi u ħafna aktar. L-ispettaklu fih elementi sensazzjonali u li waħxu maħsuba f'ambjent oriġinali li jfakkarna fl-aktar żmien magħruf ta' Strada Stretta. Environment ħad tkun informali ħafna. Spettaklu hija fuq sija u nofs u ħajkun hemm momenti differenti tal-maġika, ġifieri u anke affarijiet tal-mind reading. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta Jason Mikallef li saħaq fuq il-kunċett Strada Stretta u l-ħajja kulturali f'din it-triq tant magħrufa għall-istorja tagħna. Ridna twal ħajja mill-ġdid meta konna qegħdin nagħmlu tħejjid tagħna għas-Sena Kapitali Ewropea tal-Kultura fl-2018 u naħseb illum qed nagħtu prova ċara li l-kontinwità fis-suċċess tal-2018 baqa' u ma baqax biss fil-Belt Valletta jew fiċ-ċentru tal-Belt Valletta, imma nfirex u sar stabbli ħafna f'toroq popolari ħafna bħal huma Strada Stretta. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici irringrazzja lil dawk kollha involuti fit-tħejjija ta' dan l-avveniment li ser jibqa' jżomm il-legat tat-titlu ta' Belt Kapitali tal-Kultura li l-Belt Valletta kellha għas-sena 2018. Huwa qal kif grazzi għall-istrateġiji li l-Aġenzija Kulturali qed tħaddem illum il-Belt Valletta saret ċentru kulturali ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.